Grupp ta' żgħażagħ ingħataw opportunità unika sabiex jaraw bajnejhom stess il-ħidma marittima tal-Forzi Armati ta' Malta. Fost dawk li wettqu numru ta' sessjonijiet differenti kien hemm Xajron Vellaw tal-Alħamud li oġbithom mhux ftit din l-esperjenza. Kienet esperjenza vera sabiħa, vera turik u tiftaħlek għajlek ix-xogħol ta' soldat u tbatija u vera qabbadlek labtit biex tidħol f'da s-servizz u tagħti s-servizz lill-pajjiżek stess. Għanetna ħafna għax l-għan ikber nixtieq nidħol jiena minn jiġi ċans jagħmilha għax vera faqa u tieħu gost u tiltaqa' ma' nies ġodda u x-xogħol ta' soldat mhijiex faċli. Żewġ studenti oħra qasmu l-esperjenzi sbieħ li għaddew minnhom. Morna il-postijiet differenti tal-armata, għamilna ħafna eżerċizzju, talimna x'għamlu soldati matul il-ħin tax-xogħol. Għamlet li ħafna kuraġġ biex nagħmel naħdem ma' teamwork. It helps me open up. Id-disciplina li tallim tawwek ħatejni fil-futur. Eżempju, ċertu xogħlijiet, eżempju, meta nkun deħel soldat, u jkolli diġà idea ta' xiex jaħdmu d-disciplina tawwek. Esperjenza li fi kliem l-istess żgħażagħ hija waħda indimentikabbli u li kieku jistgħu jerġgħu jgħixu għal darb'oħra. Kienet esperjenza sabiħa ħafna u kieku kelli nerġa' nagħmilha din l-esperjenza nerġa' u kieku nerġa' sabiħa ħafna immens. Titgħallem affarijiet ta' kulli ma taraħħomx barra. Dan il-proġett li beda mill-Fondazzjoni għas-Servizzi ta' Ħarsien Soċjali ral fuq minn 200 studenti ngħataw mertu tal-li temmew il-kors b'suċċess, fejn saħansitra numru minnhom illum jaħdmu fil-Forzi Dixxiplinati ta' Malta. Kemm il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri u l-Ministru għall-Politika Soċjali Michael Falzon ferħu awguraw lil dawn l-istudenti.